Skont Michael Farrugia f'dawn l-aħħar jiem saret inġustizzja fil-konfront tiegħu għaliex kliemu ġie mdawwar. Hekk stqarr il-Ministru responsabbli mill-Pulizija wara li faqqa l-każ tal-eks Assistent Kummissarju tal-Pulizija Mario Tonna li qed jiffaċċja akkużi ta' vjolenza domestika. Wieħed trid jara l-livell tal-gravità u dik mhix xi ħaġa li niddeċidiha jiena, dik hija xi ħaġa li tiddeċidiha l-amministrazzjoni tal-korp, il-livell ta' gravità illi wieħed ikun għamel bl-azzjoni tiegħu. Ma taħsibx li kellu jitkeċċa? Ngħidu hekk, minn ma jitkeċċiex ħafna drabi xorta jibqa' intitolat għal ċertu allowances li jieħdu l-pulizija. Hija deċiżjoni amministrattiva li ttieħdet wara li tefaq ir-reżenja. Kritika saret minn kulħadd. Le, hemmhekk saret l-inġustizzja tal-kritika li saret li ġiet twistjata. Xi ħaġa li Ministru, kull rispett, meta inti tagħmel statement li da Mario Tonna kien jaħdem sigħat twal għal ġid tal-pajjiż, dawn huma tip ta' statements li tagħmel. Jekk jiena ngħid il-Herman huwa ġurnalist tajjeb, attiv ħafna, jagħmel ħinijiet twal jipprepara, imma għamel qatt kriminali. Jiena kieku ma nistennix li jiġi tifli f'mument bħal ngħid li inti ġurnalist ħażin. Mal-programm Time Stock Farrugia insista illi fil-każ ta' Mario Tonna u bħala politiku m'għamel xejn ħażin. Il-kliem li użajt ġie mdawwar, niddubita jekk fl-oppożizzjoni hemm nies li jaħdmu daqsi fuq il-vjolenza domestika, sostna l-Ministru tal-Intern. Mistoqsi dwar in-nuqqas ta' fiduċja min-nies fil-Pulizija, il-Ministru qal li s-suċċessi tal-korp huma risposta fihom infushom.